Nselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva, il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Fil-programm tal-lum sejrin naraw x'għandna lesta lilkom għall-ġimgħa bejn it-12 u 18 ta' Jannar li ġej. Illejla fit-8 Mark Xkembri ser jagħtina reazzjoni tiegħu għall-logħba Juventus kontra Frosinone li kellna l-bieraħ mill-kwarti tal-finali tal-Koppa Italja. Għada fil-11:15 l-editur Antonello Abela jidħol f'xandiera diretta biex jirreaġixxi għall-logħba li l-Inter ser ikunu għadhom kemm lagħbu għand Monza mis-Serie A Taljana. Il-ħadd fit-8:30 Mix Zone ser ikun iddedikat kollu lill-Premier League. F'dan il-programm se jkollna d-debut tal-YouTuber il-ġdid ta' Chelsea, Karim El Ebraxi, li ser jiddiskuti d-derbi ta' Londra bejn il-Blues ta' Pochettino u l-Fulham. Wara dan l-intervent, Oliver Scicluna jirreaġixxi għall-isfida importanti li Manchester United ikunu għadhom kemm lagħbu kontra Tottenham Hotspur. It-tnejn fid-9:15 Mix Zone ser joħroġ f'xandiera diretta fejn matulu Joseph Magri u Karl Parnis ser jiddiskutu l-logħba tal-ġimgħa fis-Serie A Taljana, Milan kontra Roma. L-4 fit-8 jerġa' jidħol magħna Mark Xkembri li f'xandiera rrekordjata ser jirreaġixxi għall-logħba Juventus kontra Sassuolo li ser tkun intlagħbet fil-ġurnata ta' qabel. Il-ħamis 18 ta' Jannar jirritorna l-programm Botta u Risposta. Matul dan il-programm l-editur Antonello Abela u Roberto De Brincat ser ikunu qed janalizzaw flimkien mal-mistiedna tagħhom is-sitwazzjoni attwali fil-kampjonat BOV Premier. Il-programm jibda fit-8:30 u jixxandar live. Infakrukom fl-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn fih tistgħu issibu sew dan il-programm kif ukoll il-programmi kollha l-oħra tagħna ftit mumenti wara li dawn jintemmu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa jien Lorjana Brinkat nirringrazzjakom tal-li segwejtuna u nagħmel appuntament magħkom għall-programm li jmiss.